Frott, ħaxix, nisa, tfal u impjiegi, temi li karatterizzaw żjara li għamel is-Segretarju Parlamentari José Herrera fil-kumpanija Smoothies Limited. Il-kumpanija tagħmel xorb naturali għal kollox bi frott ma' sur frisk. Is-Segretarju Parlamentari fakkar li l-miżuri li ttieħdu fil-budget tas-sena li għaddiet irriżultaw f'żieda ta' kważi 2% tar-rata tan-nisa fid-dinja tax-xogħol, ġifieri żieda ta' aktar minn 1000 mara. Iltqajna ma' Sandra Zammit, il-fundatriċi tal-kumpanija. Sqaret magħna li hemm mal-150 mara li applikat għal xogħol mal-kumpanija. Forsi waħda mill-ikbar attrazzjonijiet huma l-kundizzjonijiet tax-xogħol, pereżempju li x-xogħol tal-uffiċċju jista' jsir kollu mid-dar. Waqt iżjara kien hemm ukoll studenti minn skola sekondarja li kienu qed isegwu kif isir ix-xogħol. Fil-każ tal-istudenti li għandna llum li huma minn Savio College u hija klassi tal-accounts. Hija l-Form 5 tal-accounts għax huma t-teacher tipprova tispjegalhom manufacturing, tipprova tgħidilhom pereżempju meta jinxtara l-frott, il-flix, kien dak kollu li għandu x'jaqsam biex tasal għal prodott min-naħa ta' accounts. Però jkollna ħafna anke tal-environment ġili jiġu minħabba li nużaw prodotti il-flix kienu ma' magħmulin minn prodotti riċiklat għal neħdu ħsieb l-ambjent. Is-Segretarju Parlamentari Herrera fakkar li minn Marzu li ġej, im-negozji se jkunu qed jibbenefikaw minn roħs fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Bekk il-Gvern se jkun qed jitfa' aktar minn 50 miljun euro fil-bwiet tan-negozji.